Impossibbli tgħix mingħajr ma jkollok dawl li tista' toqgħod fuq il-ħin kollu. Hemm bżonn li l-gvern ipoġġi bil-qiegħda u jieħu azzjoni immedjata għaliex diversi problemi f'daqqa qed joħolqu sitwazzjoni ta' inkwiet kbir. Sostna dan il-President tal-MHRA Tony Zara fejn f'intervista ma' Net News tqarr il-gvern irid isolvi l-kwistjoni tal-provvista tal-elettriku mill-aktar fis kif hawn lukandi li qed jispiċċaw ikollhom jitfu l-arja kondizzjonata u ristoranti li għalqu minħabba li ma jkollhomx generator jew sansitra jkollhom ikeċċu lill-klijenti tagħhom illi jkunu qed jiklu f'dak il-waqt. Situazzjoni li hija ta' konsern kbira għalina, partikolarment il-toħ tad-dawl. Toħ tad-dawl huwa problema illi nridu nitfaċċawha u nridu nsibu soluzzjoni tagħha għax dina hija xi ħaġa illi ma tistax tgħaddi mingħajr llum il-ġurnata. Impossibbli illi tgħix mingħajr ma jkollok dawl illi tista' toqgħod fuqu il-ħin kollu. Tony Zara saħaq li huwa minnu li sħana tremenda mhux qed tolqot biss lil Malta imma pajjiżi oħrajn fil-Mediterran. Madankollu insista li l-poplu s-settur fl-aħħar mill-aħħar jinteressax qed jiġri f'pajjiżna. U insista wkoll li ma jistax ikun li l-pajjiż jibqa' jkun sit ta' kostruzzjoni kollu kemm hu u saħaq li sansitra l-industrija tal-films qiegħda tbati minn dan. Kwestjoni tal-kostruzzjoni issa waslet f'sitwazzjoni li hija ta' konsern kbira. Kellna sitwazzjoni l-ġimgħa l-oħra fej tal-films qalu ma nistgħux naraw post fejn ma jkunx hemm krejn. Kif jista' jkun inti jkollok l-industrija tal-films hekk kbira u ma jkollokx post fejn ma tistax tara krejn? Zara spjega li f'pajjiżna u bżonn li neħdu ħsieb l-indafa u sqarr illi l-pajjiż ma jiflaħx għal din iż-żieda eżorbitanti fil-popolazzjoni. Tony Zara insista fuq il-bżonn ta' mudell ekonomiku ġdid mhux ta' aktar nies għal aktar xogħol imma l-individwu jikkontribwixxi aktar. Ix-xabidis li hawn totalment ġol pajjiż jidher li dawn in-nies kollha li ġibna li qegħdin hawnhekk dawn il-pajjiż ma jiflaħhomx. Hemm bżonn issa illi ngħidu daqshekk u nibdew naħsbu biex immorru lej ekonomija illi l-persuna li qiegħda trid tipproduċi ħafna iktar. Mhux inġibu iktar persuni biex jipproduċu, imma l-persuna li qiegħda trid tipproduċi ħafna iktar. Finalment huwa sostna li għandna nieħdu ħsieb lit-turisti sabiex ma jeħdux impressjoni ħażina ta' pajjiżna. Is-sitwazzjoni rridu nieħdu ħsiebha għax jekk ma nista' nieħdu ħsiebha, it-turist se jmur lura u se jgħid isma' jiena kelli dil problema u llum is-social media hija b'saħħitha ħafna. Madankollu għal min żar lil Malta din il-ġimgħa ċertament kellu jħabbat wiċċu madlam, sħana, tidlik u trabijiet f'pajjiż li suppost qed ngħixu fih l-aqwa żmien.